Imniedi uffiċjalment il-programm ta' spettaklu għall-avveniment tal-lejlet l-ewwel tas-sena. Programm li se jibda fit-8:30 ta' filgħaxija u li jinkludi varjetà sabiħa ta' divertiment għall-familja kollha. L-ispettaklu tal-lejlet l-ewwel tas-sena ser ikun qed isir fi Pjazza San George fil-Belt Valletta, programm ta' mużika li ser jinfetaħ minn Lara and the Juke Boys, waqt li Ron, Terin ma' Motify u Kien Kutajjar ser ikunu qed jippreżentaw is-serata. L-ispettaklu mbagħad ikompli bil-parteċipazzjoni ta' bosta kantanti Maltin, fosthom Aiden, Jacquard, Klinsman, Jasmine, Megan May u Sara Bonnici li se jkunu qed ikantaw live ma' The Palace String Orchestra, immexxija minn Ryan Bela, waqt li Emma Muscat se tkun il-mistiedna speċjali. Din is-sena huwa mistenni wkoll li mill-ġdid jirritorna l-ispettaklu tan-nar mill-Port il-Kbir li se jkun qed jintwera fuq screens kbar fi Pjazza San George. Eżatt qabel il-countdown imbagħad il-preżentaturi flimkien ma' DJ Koroma u DJ Miggy se jkunu qed jiferħu l-folla b'mużika mill-aqwa. L-avveniment ser ikun qed jixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet ewlenin, fosthom fuq Net Television għal dawk kollha li għal xi raġuni u oħra ma jkunux jistgħu jattendu. Ix-xandira televiżiva ser tibda għal ħabta tad-9:30. Għal dawk kollha li se jattendu din l-attività ser ikun offrut ukoll servizz speċjali ta' trasport pubbliku. Din is-serata ser tkun it-tmiem ta' 29 jum ta' attivitajiet li bdew propju t-tlieta filgħaxija. Hekk kif għall-ewwel darba din is-sena nixxalu dwar kollha tal-miliet fil-Belt Valletta.